Imma di, b'kattiverja tilbes xi libsa, tmien sajzi siża, tmienja. Il-libs hekk kull. U żippek. Fuq quddiem tal-libsa jkun hemm id-dmuħ tal-libsa. Le, tagħmilli x'iktar hekk. X'tagħmel? Flok iżommu għalija għax għandek trid tieħu ritratt hekk tħossu komda. Le, le. Taqbad ir-ritratt. Tippostjah fuq l-arena tal-ħdura li jisimha beauty girl jew girltok. U tiktbilhom. What do you think about it, girls? U x-xakalli ġagbini li janka f'din is-sala. Looking hot, babe. Awesome! Hot mama! U d-dima? Għax naqtak int waħda minnhom ta'. U mbagħad tieħu screenshot għandek grupp fuq il-WhatsApp mal-ħodor sħabek. U kollak hemm huma toqgħodu tibilgħu f'sormhom biha! Vera rġiel isolu jekk vera! Anke n-nisa titjab tfuli, grazzizja! Ekku, sinjuri, imma ħalluh apparti dan is-suġġett u mmorru għal suġġett ieħor. Ansi praġel komuni. Saqsil dan għax għaddik qas kellimtu saqsil dan. Inti, ċismek, Mattias, jekk niġi jiena, boj. Xaw ta' da, u boj ta'. Boj. Għaddejt minn ħafna ma boj. Boj. Inti boj, boj. Boj. Jekk niġi ngħidlek, tiġi t-tojlet miegħi? Tiġi? Le. Bravo! Jem. Ibqek! Timbidirx! Tagħmilx bħal dawn l-esseri strambi. Qatt innutajtu jkunu f'restorant eżempju, tqum waħda l ħaġa tafza' imma ġejjin niġi fuq dejni ħamur it-tojlet dan ta'. Ma jsirux għet, ħamur it-tojlet, daqwa u mod nejdi għan ġimijak, ġimijak, ġimijak. U tarom sejrinek, għalo. Tal-imġine daw l-affarijiet. Aħna l-boys li faċi xiex kustanza l-emulaw ma taran iġdini n-tojlet fremgi. Affarijiet daw. X'affarijiet daw. U anka l-mod kif titkellmu dwar il-paċċu. Isu kważi kważi jinżi, isni nafu daqskemm jitlu fil-fond fuq. Zekkum mal-mejda u jitkelmu fuq anka mal-ikel, ġbiri. Aw, Marelli ħattu għal-lejzer ta' ħattu, jisu xie pudil. Jow, aw, aw, ħallejt lu pinzella. Jow inkella, għandu infection bħal-issa nalla kien dana u xismu dak. Mark Sant. Mark Sant, rajuli għas-salvaxuli u kien. Xaffariet daw! U lar, lar, lar! Għaw, edha biħta, xie portana!